Il-Papa Franġisku għażel lill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna bħala il-mibgħut speċjali tiegħu fiċ-Ċile f'missjoni kontra l-pedofilija. Fi stqarrija l-istampa ppubblikata fil-Bulettin tal-Vatikan intqal li l-Arċisqof Charles Scicluna qed jintbagħat fil-Belt ta' Santiago fiċ-Ċile biex jisma' lil dawk illi jixtiequ jitkellmu f'każ riċenti ta' isqof illi prova jgħatti lil qassis akkużat b'abbuż ta' tfal. Il-qassis akkużat pedofilija huwa Fernando Karadima waqt li l-isqof akkużat li prova jaħbilu huwa l-isqof Juan de la Cruz Barros. L-istqarrija tal-Vatikan tajt li l-Arċisqof Scicluna qed jintbagħat fuq din il-missjoni wara li tfaċċat informazzjoni ġdida dwar l-isqof Barros u kif dan prova jgħatti lil min wettaq pedofilija. Il-każ kien kontroversjali waqt żjara li l-Papa Franċisku riċentament kellu fiċ-Ċile. Id-deċiżjoni tal-Papa li jibgħat lill-Arċisqof Charles Scicluna fiċ-Ċile biex jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet kontra l-isqof Barros hija waħda illi sorprendiet lil ħafna, speċjalment wara li fil-ġimgħat illi għaddew il-Papa Franġisku qal illi jemmen illi dan l-isqof huwa innoċenti. Sa dan it-tant diversi siti internazzjonali tal-aħbarijiet faħru d-deċiżjoni tal-Papa Franġisku li jibgħat lill-Arċisqof Charles Scicluna għal din il-missjoni, b'uħud jirrapurtaw dwar ir-reputazzjoni formidabbli illi kiseb Charles Scicluna fih dan l-istrutturi tal-Vatikan.